Tmiem il-ġimgħa speċjali għal dawk kollha li ħadmu fuq il-Presepju Malti li jinsab armat fi Pjazza San Pietro fil-Vatikan kif dan ġie inawgurat f'ċerimonja uffiċjali. Presepju xogħol l-artista Uċi Manuel Grech mejjun minn skwadra formidabbli li huwa l-ewwel wieħed fil-Vatikan li sar minn persuni li mhumiex Taljani. Lilin mix-xena ta' natività li mdorrijin naraw is-soltu f'dan il-presepju twil 19 metru mdawwar bi 17 istatwa ta' karattri tipiċi Maltin jiddomina l-Uzzu li rappreżenta lil eluf ta' persuni mġela jitilqu minn pajjiżhom u jriskjaw ħajjithom billi jaqsmu l-baħar bit-tama l-ħajja ħjar. Il-Ministru tal-Kultura u Imboniċi tkellem bi kburija dwar il-prodott Malti u l-valur tiegħu. Il-presepe è proprio una riflessione della cultura di un paese. Allora qua abbiamo un presepe maltese con caratteristici maltesi che celebrano non solamente il Natale, ma pure il nostro paese. Kienu tifel Malti u ħor Taljan li xelu flimkien il-presepju li issa se jibqa' mixaw li sa 8 ta' Jannar. Waqt l-istess ċerimonja kienet inaugurata wkoll is-Siġra tal-Miliet, twila 25 metru ġejja minn Trento fin-naħa ta' fuq tal-Italja. Siġra mżejna b'ornamenti ta' ċeramika, magħmula minn tfal fi sptarijiet fl-Italja li qed jirċievu l-kura l-mart bħal kanċer. Siġra li se tkun qed iddawwal lil din il-pjazza b'xejn inqas minn 18,000 bozza li ntgħażlu speċifikament bl-inqas konsum elettriku possibbli. Biex hekk il-pjazza kompli tidħol fl-atmosfera għal dan illi għal ħafna u għall-isbaż żmien tas-sena.